Isem it-tabib u ex-deputat Laburista Silvio Grixti reġa' semma f'żewġ każijiet separati ta' frodi fil-benefiċċji li fihom allegatament ingħataw b'mod fraudulenti total ta' 53,000 euro f'benefiċċji soċjali. L-ewwel każ tressaq mill-Ispettur Michael Tabone illi spjega lil maġistrat Rachel Montebello kif Josephine Spanjol b'mod fraudulenti daħlet fil-but aktar minn 25,000 euro f'benefiċċji tad-diżabilità. Fuq il-pedana tax-xhieda, in-newroloġista Ruth Gallia ġiet murija ċertifikat li allegatament kienet iffirmat għal pazjenta jisimha Josephine Spanjol. Iżda t-tabiba qalet li ma kienx ħarġet iċ-ċertifikat in kwestjoni u lanqas qatt marat lill-imputata. It-tabiba spjegat li l-firma kienet tixbaħ lil tagħha u l-letterhead ta' Mater Dei deret ġenwina. Iżda kif spjegat ix-xhud hi kienet fitxet fid-database dak l-isem u l-karta tal-identità ta' Spanjol iżda ma ħareġ xejn. Wara xedet l-ispeċjalista Valerian Fenek illi ġiet murija sommarju tal-każ illi kien ġie firmat bl-użu tan-numru mediku tagħha flimkien mal-isem ta' tabib ieħor Raiza Said. Fenek qalet illi ma kellha l-ebda rabta magħha u li l-firma fuq id-dokument ma kienx tagħha. L-Ispettur Tabone talab lill-qorti biex taħtar espert tal-kalligrafija biex iqabbel il-firma ma' rikorsi ieħor fl-istess file tal-21 ta' Novembru 2018 li allegatament kien ġie firmat mit-tabib Silvio Grixti għalkemm eventwalment Spanjol ammettiet li kienet iffirmat hija stess. F'seduta oħra li saret quddiem l-istess maġistrat, Arun Karwana ta' 35 sena minn Ħaltarxin wieġeb mhux ħati ta' akkużi ta' frodi fis-Sigurtà Soċjali. L-assistent direttur fid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali Martin Boħaġar qal lill-qorti li Karwana kien applika l-benefiċċji tad-diżabilità permezz ta' ċertifikat iffirmat mit-tabib Silvio Grixti illi kien jgħid li Karwana sofra minn epilessija u kundizzjonijiet serji oħrajn. L-applikazzjoni tar-raġel imbagħad ġiet evalwata minn bord mediku u sussegwentament mill-qwa. Dan il-benefiċċju kien jintitolah għal kważi 105 euro fil-ġimgħa. Fil-fajl kien hemm ċertifikat mediku maħruġ minn Silvio Grixti u sommarju qasir tal-każ iffirmat ukoll minn Grixti. Ir-raġel kien irċieva aktar minn 28,000 euro f'benefiċċji sa minn Ottubru tal-2019. Minn fuq il-pedana tax-xhieda l-Ispettur Tabone spjega li l-Pulizija kienet irċevit email mingħand l-Avukat Jason Azzopardi li tirrapporta suspett li n-nies setgħu qed jużaw ċertifikati mediċi folots biex jitolbu benefiċċji. Iċ-ċertifikati rriżultaw li kienu falsifikati bl-użu tan-numru mediku ta' Ruth Gallia. Il-qorti ddikjarati li kien hemm biżżejjed evidenza prima faċe sabiex l-imputat f'dan il-każ jiġi akkużat u bagħtet l-atti lill-Avukat Ġenerali għal deċiżjoni dwar kif għandhom jipproċedu. L-Avukat Marija Carlson deret bħala avukat difensur ta' Karwana. Sissa la Silvio Grixti u lanqas ħadd minn Kastilja jew mill-Partit Laburista għadu ma tressa l-qorti brabta ma' dan l-iskandlu serjissimu illi wassal għal serq ta' miljuni minn flus il-poplu.